A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-lum mmexxija minn Patri Leslie Gatt, provinċjal tal-Ordni Agostinjan f'Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Selmilkom u nilqakom sabiex flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija, esperjenza sabiħa tal-fidi tagħna, anki jekk forsi distanti minn xulxin, imma l-fidi tagħna falla taqgħadna flimkien u tqarrabna lejn xulxin fil-misteru tal-kelma u tal-Ewkaristija li se niċċelebraw. Jew nibdew billi narfu in-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għenil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna l-ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Qiebes għalikom kliemkom jgħid il-mulej, imma intom tgħidu x'għedna kontrik. Intom tgħidu u għal xejn li taqdi lil Alla u x'jiswa jekk ħarisna twissijiet tiegħu u jekk imxejna b'qalb imnikta quddiem il-mulej tal-eżerċiti. Ma issa ħansejħulhom aħna ħinja n-nies kburin. Dawk kollha li jagħmlu l-ħażen mhux biss imurulhom kollox bir-risq, imma wkoll meta jġarbu l-Alla jeħilsuha ħafif. Hekk qalu wieħed lil ieħor dawk li jibżgħu mill-mulej, u l-mulej ta' widen u sama. U nkiteb qudiemu ktieb it-tifkiriet minħabba f'dawk li jibżgħu minnu u dawk li jafdaw f'ismu. U fil-jum imħejji minni, jgħid il-mulej tal-eżerċiti, huma jkunu għalija teżor li ma bħalu, u nadirhom kif raġel jgħader il-libnu li jaqdih. Imbagħad mill-ġdid tarfu tażlu bejn il-ġust u l-ħażin, bejn min jaqdi l-Alla u min ma jaqdihx. Għax ara jiġi l-jum jaqbad qisu forn, u l-kburin kollha u dawk kollha li jagħmlu l-ħażen
ikunu tiben. U l-jum li ġej għat jaħraqhom, jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Hekk li ma jħallilhom la għerq u lanqas fera. Imma għalikom li tibżgħu minn ismi titla' ix-xemx tal-ġustizzja. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jilqax fi triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblija, imma fil-liġi tal-mulej ilha għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra imħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħin il-bniedem li joqgħod fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Iftħilna qalbna mulej biex nifhmu dak li kien jgħid ibnek. Il-mulej magħkom. Koll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: wieħed minnkom ikollu ħabib li jiġih f'nofs tal-lejl u jgħidlu: ħabib, islifni tliet ħobżiet għax ġie għandi wieħed ħabib tiegħi mill-vjaġġ u m'għandix intih. U ieħor iwieġbu minn ġewwa u jgħidlu: iddejjaqnix, issa l-bieb magħluq u wliedi qegħdin fis-sodda miegħi ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqum u jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba l-wiċċ sfiq tiegħu. U jien ngħidilkom itolbu jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom, għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu ħuta minflok ħuta jagħtih serb, inkella jekk jitolbu bajda jagħtih skorpjun. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier mismewiet jagħti Spiritu Qaddis lil dawk li jitolbulu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Test tal-Vanġelu li għadna kif smajna jippreżentanna ċirkustanza, realtà ġrajja bejn diversi ħbieb. Għandek wieħed li imur iħabbat għand il-ħabib tiegħu, għandek ieħor li ġie wara vjaġġ għand il-ħabib tiegħu. Il-Vanġelu jagħmilha ċara li qed jitkellem fuq ħbieb, ma jgħidilniex wieħed raġel, drabi oħra fil-Vanġelu jgħidilna wieħed raġel, jew kien hemm wieħed li ġie wara vjaġġ. F'dan il-Vanġelu, f'dan it-test, l-Evanġelista San Luqa jitkellem fuq ħbieb, ovvjament qed jirrakkonta storja parabola ta' Ġesu. U jsejħilhom ħbieb. Imma qed jippreżentanna ċirkostanza fejn il-ħbiberija tiġi ttestjata. Sabiħ li jkollok il-ħbieb u toħroġ magħhom, sabiħ li jkollok il-ħbieb u tiddeverti flimkien,
imma il-ħbiberija veru tiġi ttestjata meta jiena jkolli bżonn xi ħaġa f'ħin mhux tas-soltu jew ikolli bżonn xi ħaġa li mhix tas-soltu u allura nitlob l-għajnuna u nsib l-għajnuna. Dik hi l-veru ħbiberija ngħidu anki aħna il-veru ħbieb huma dawk li ssibhom fil-mument tad-diffikultà. U l-Vanġelu qed jippreżentanna ġrajja bħal din fejn ħbieb qed jitolbu lil xulxin xi ħaġa li tmur lil mill-comfort zone tagħna. Wieħed li qed imur iħabbatlu barra mill-ħin biex ngħidlek l-iktar normali u allura se jiskommodah. Jgħidilna l-Vanġelu li f'ċirkustanza bħal dik jirnexxielu jieħu dak li għandu bżonn imqar jekk mhux għall-ħbiberija minħabba l-wiċċ sfiq tiegħu, minħabba li hu insistenti, minħabba li hu persistenti. Allura qed nitkellmu minn relazzjonijiet u jiġina li nistaqsu imma relazzjoni tagħna ma' Ġesu x'inhi. Aħna nirrelataw ma' Ġesu ta' ħbieb, aħna nirrelataw ma' Ġesu ta' persuni li kapaċi nfittxuh fil-mumenti tad-diffikultà, imma nfittxuh fil-mumenti tad-diffikultà biss, kapaċi nfittxu lil Ġesu anki fil-mumenti fejn l-affarijiet ikunu sejrin sew, jew forsi iktar nfittxuh fil-mumenti meta nsibu ruħna f'ċirkostanza li ma tkunx faċli. U f'dak il-kuntest imqar forsi minħabba il-wiċċ sfiq tagħna aħna nemmnu li Ġesu jisma' t-talba tagħna. Imma mbagħad l-isfida l-kbira hija l-esperjenza tal-fidi tagħna sa fejn twassalna. Kultant għax nemmnu li Ġesu jisma' t-talba tagħna, allura donnu nippretendu li kull ma nitlob naqla skont kif ikolli f'moħħi jiena. Donnu nippretendu li Ġesu jaħdem isu bħal magna li titfala xi ħaġa u tagħtik xi ħaġa lura. Iktar milli ngħixu d-disponibilità li nemmnu b'serenità li Alla jieħu ħsiebna. Il-Vanġelu jagħmlilna din l-istedina. Jinkoraġġina biex nibqgħu nitolbu, jinkoraġġina biex ma naqtawx qalbna, jinkoraġġina biex nibqgħu ninsistu għax min jibqa' jitlob jaqla, min jifittex isib, hekk jgħidilna l-Vanġelu. Jiġifieri ma niddejqux li nkunu persistenti ma' Ġesu u aħna nemmnu li Ġesu jisma' t-talb tagħna fil-mumenti opportuni. U din is-serenità li għandu jkollna fil-qalb tagħna li aħna anki jekk mhux qed nirċievu immedjatament dak li naħseb jiena li għandi bżonn, ma naqta' qalbi qatt nemmen li Alla hu miegħi, li Alla qed jismani. Il-Vanġelu jagħlaq imbagħad b'dik it-tixbieħa sabiħa mal-missier. Jekk il-missier fostna, jekk wieħed li hu missier fostna kapaċi jew mhux kapaċi jagħti serb minflok ħuta lill-ibnu, aħseb wara Alla l-missier kemm iktar kapaċi jagħti lill-uliedu ħwejjeġ tajba. Hekk jagħlaq il-Vanġelu kemm hu sabiħ li aħna nemmnu f'Alla l-missier, Alla bħala missier li kapaċi u li jagħtina dak li neħtieġu fi żmien opportun. U allura li nrawmu fina sens ta' disponibilità, ta' serenità, ta' paċi fil-qalb li Alla qatt ma jħallina waħidna lanqas fil-mumenti tat-toqol, lanqas fil-mumenti tal-mart, lanqas fil-mumenti tad-diffikultà. Il-mulej jinkoraġġina biex inkunu dejjem fiduċjużi fih. Nitolbuh dak li għandna bżonn lesti li nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħu. Għall-Knisja sabiex tqiegħed il-fiduċja tagħha mhux f'dak li tagħmel imma biss fil-mulej Ġesu,
imsalla pur xuxtat nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-bnedmin ta' rida tajba sabiex ma jaqtaw qatt qalbhom jagħmlu l-ġid u ma jitfixklux minħabba l-ħażen tal-oħrajn, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li huma fid-dubju jew iħossuhom sfiduċjati sabiex bil-kelma ta' Alla jsibu l-qawwa u l-kuraġġ li għandhom bżonn, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina għaw miġbura sabiex bid-dawl tal-Ispiritu Santu narfu dejjem is-sewwa u nwettquh, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla missier li bat fuq il-Knisja l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex iwassal sa tmiem l-opra tal-fidwa, imlina bil-qawwa tiegħek u għamel minna xhieda awtentiċi tal-imħabba ta' Kristu li miegħek jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuk ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien iroddu lek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li ntbattulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem l-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħalħob strat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek.
Ħuti dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Rustaħa San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U tiegħu nitolbu flimkien dik it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Affrinna d-nubietna bħalma naħfru l-nuħati għalina, daħannix fit-tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment,
nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbinna ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jiberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Kif naslu fit-tmiem il-quddiesa ċċelebrata minn Patri Leslie Gatt, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna rik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirlna dnubietna, jeħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun li bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern
u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Spiritu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Spiritu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet tad-dmugħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija.
skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tax-xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa u Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra
li jiġġerrew fid-dinja b'telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek li libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kum missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għedu dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tiluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.